Insellmilkom illum il-ħamis 7 ta' Mejju nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Jude Xikluna. Illum nitolbu għal min qed joffri servizz b'mod volontarju biex jgħin lil min hu marid u lil min jinsab waħdu. Nitolbu wkoll għal volontira kollha f'diversi aġenziji u organizzazzjonijiet fosthom dawk tal-Caritas li qed iwasslu l-ikel kuljum lil min hu fil-bżonn. Inresqu t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' Omna Marija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Ħu tiegħu narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa. Ħenna lina mulej għax nibna kontra tiegħek. Uri lilna mulej it-tjieba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla, inti erfajt il-bniedem mill-waqa tiegħu u għollejtu għad-dinjità aqwa minn dik li kellu fil-bidu. Ftakar f'dan il-misteru kbir tal-ħnina tiegħek u lil dawk li jogħġbok iġġeddidhom bis-sagrament tal-Magħmudija ibqa' ħarisom u ħarisilhom id-doni tal-grazzja u l-barka bla tmiem li tajthom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Pawlu u sħabu telqu bil-baħar minn Pafos u waslu Perġe fil-Panfilja. Hawn Ġwanni ħallihom u reġa' lura lejn Ġerusalemm. Minn Perġe baqgħu sejrin sa ma waslu f'Antjokja ta' Pisidja. F'jum is-Sibt daħlu fis-sinagoga u qagħdu bil-qiegħda. Wara l-qari mill-liġi u l-profeti, il-kapijiet tas-sinagoga batu jgħidulhom: L-aħwa, jekk xi ħadd minnkom irid jgħid kelmtejn ta' tħeġġiġ lill-poplu, tkellmu. Għalhekk Pawlu għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Nies ta' Iżrael u intom mill-ġnus li tibżgħu minn Alla, isimgħuni. Alla ta' dan il-poplu ta' Iżrael għażel lil missirijietna. Meta l-poplu kien jgħix f'art barranija fl-Eġittu, Alla għamlu poplu kbir u ħarġu minn hemm bil-qawwa ta' Driegħu. Għal madwar 40 sena stabar bihom fid-deżert. Meta mbagħad xejjen 7 popli fl-art tal-Kanan, tom din l-art bwirt għalihom. Dan kollu ħaxi 450 sena. Imbagħad tom l-imħalfin sa żmien il-profeta Samwel. Wara dan talbu li jkollhom sultan u Alla tom lil Sawl bin Kis, raġel mit-tribu ta' Benjamin li dam 40 sena. Meta mbagħad neħħa lil Sawl, qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min nisel ta' David, Alla skont il-weda tiegħu ġieb għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġġa tiegħu, Ġwanni ħareġ ixandar magħmudija tandiema lill-poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal:
Jien minix dak li intom taħsbu li jien. Imma raw, warajja ġej wieħed li jien lanqas jistħoq li nħoll il-qorq ta' riġlejh. Il-kelma tal-mulej. Għal Salm 88 inwieġbu, Alleluja, Alleluja, Alleluja. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nani, f'kull żmien ix-xandar fommi l-fedeltà tiegħek. Għax jienet tjubitek tibqa' sħiħa l dejjem, b'ħasmawiet intwettaqt il-fedeltà tiegħek. Alleluja. Sibt il-David għaddej tiegħi, biż-żejt imqaddes tiegħu dliktu. Tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijej. Alleluja. Miegħu ikunu l-fedeltà u t-tiba tiegħi, bismi tissaħħaħ il-qawwa tiegħu u jsejjaħ li int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. Alleluja. Ġesu Kristu, ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, ħabna u ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu. Ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Wara li ħasslilhom saqajhom, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tassew, tassew ngħidilkom, li l-sir mhuwiex aqwa minn sidu, anqas il-messaġġier ma huwa aqwa minn min jibagħtu. Jekk dawn il-ħwejjeġ tafuhom, ħenjin intom jekk tagħmluhom. Jien minix ngħid għalikom ilkoll għax jien naf x'nies għażilt, imma għandna sseħħ l-Iskrittura li tgħid minkiel il-ħobs miegħi tani bis-sieq. Dan qiegħed ngħidu minn issa qabel ma jiġri biex meta jiġri temnu li jiena hu. Tassew, tassew ngħidilkom, min jilqa' lil min nibgħat jien ikun jilqa' lili, u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Il-kelma tal-mulej, tifħir tal-im tal-Evanġelju li tnarfu minnu bih. Kif innotajtu l-Evanġeli li l-Knisja tagħżel fir-raba' ġimgħa tal-Għid jagħtuna dejjem ħjiel ta' riflessjoni fuq ir-raj fil-Knisja ta' Ġesu, il-leadership. Illum il-Knisja tagħtina diversi elementi, uħud ta' dawl, oħrajn ta' inqas dawl jew ta' dlam, u ta' min wieħed joffri riflessjoni qasira fuq dawn l-elementi. L-għażla tal-Vanġelu tal-lum torbot fuq l-aħħar kelmiet ta' Ġesu. Anki għaliex hu jinsisti fuq dak li qed jgħid billi jintroduċi il-kliem tiegħu bil-frażi tassew, tassew ngħidilkom. Fl-Evanġelju skont San Ġwan id-dikjarazzjonijiet, il-kliem l-iżjed solenni ta' Ġesu jibdew b'din l-espressjoni: tassew, tassew ngħidilkom. U jgħid min jilqa' lil nibgħat jien ikun jilqa' lili. B'din il-kelma Ġesu qiegħed
jafżar il-komunità li meta ikun bagħat il-xi ħadd u l-providenza taħtar il-xi ħadd biex ikun raj tal-poplu, dak ikun mibgħut mill-mulej. Jista' jkun imżejjem bid-difetti kollha tad-dinja. Imma huwa mibgħut mill-mulej. U jiena ma nilqgħux għax ħadd grazzja miegħu jew għax jgħid dak li nixtieq nisimgħu jgħid, imma li xbagħtu Ġesu huwa l-mibgħut ta' Ġesu. Min jilqa' lili, jgħid Ġesu mbagħad, ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Ħafna drabi tisma' min jgħid ma' Kristu iva mal-Knisja le. Ġesu meta kellem lil missierna San Pawl m'għamilx differenza bejnu u bejn il-Knisja. Lil San Pawl ma qallux għax qiegħed tippersegwita l-Knisja, qallu għax qiegħed tippersegwitani. U din hija l-istess riflessjoni li ġanna nagħmlu Ġesu meta jgħid min jilqa' lil min nibgħat jien ikun jilqa' lili. U min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Ġesu imma wkoll jitkellem dwar mumenti ta' dlam. Jiena naf x'nies għażilt. Issa hawnhekk Ġesu mhux qed jgħid biss li għażilhom għax huma bravi, ġifieri mhux qed jgħid naf iċ-ċertifikati li għandhom tal-O level u tal-A level, qed jgħid ukoll li jaf kemm huma dgħajfin u midinbin. Naf x'nies għażilt. U għalhekk jitkellem ukoll bit-traġedja ta' min jiekol il-ħobs miegħu, ta' min jidħol f'intimità miegħu fis-sagramenti u jagħtih bis-sieq. Din hija traġedja tagħna meta aħna li il-mulej għażilna nagħtuh bis-sieq. U l-mulej jgħid dinha se tiġri u meta tiġri tindunaw li jiena naf. Il-mulej ukoll jerġa' jintroduċi l-ewwel kliem li smajna dik il-frażi solenni. Tassew ngħidilkom li l-sir mhux aqwa minn sidu, il-messaġġier mhux aqwa minn min jibagħtu. Jekk dawn il-ħwejjeġ ta' fuqhom tifhmuhom li jekk trattawni ħażin se jtrattaw lilkom ħażin, jekk se jgħajruni se jgħajrukom, jekk jilqgħuni se jilqgħukom, jekk dawn il-ħwejjeġ ta' fuqhom ħenjin intom jekk tagħmluhom. Aħna ma nistgħux nippretendu li naħarbu mis-salib jekk min bagħatna għadda minn dik it-triq, ma nistgħux aħna naħarbu mid-tbatija jekk is-sit li bagħatna għadda minn dik it-triq. U lena tagħna se tkun li aħna nifhmu li rridu nimxu fuq il-passi tal-Imgħallem. Dawn huma 3 riflessjonijiet li l-Knisja toffri f'din il-ġimgħa dedikata lir-rajjiet tajjeb, lill-leadership fil-Knisja. Li il-leader mhux għax wiċċu gustus imma nisemgħu għax mibgħut minn Ġesu, li l-leader jista' jkun ukoll miksi bid-difetti u jista' wkoll ikun traditur u għalhekk wieħed irid iħares lejn Ġesu mhux lejn wiċċ il-leader, u li l-leader irid jifhem u hekk ikun kuntent tassew li t-triq tiegħu se tkun it-triq tal-Imgħallem, m'hemmx oħra.
Ejjew nresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-interċessjoni ta' Marija dan ix-xahar li d-devozzjoni popolari u l-Knisja tiddedika għaliha. Fil-ħlewwa ta' Mejju ejjew nitolbu li Sitna Marija tħares lejn ir-rajja tal-poplu ta' Alla li ħatar bina u tatina spiritu ta' umiltà, ta' fedeltà u ta' obbedjenza. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-ħlewwa ta' Mejju nitolbu lil Sitna Marija tinterċedi għalina biex naqalgħu mingħand Alla l-grazzja tal-paċi fostna, tal-imħabba lejn xulxin u lejn kulħadd. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-ħlewwa ta' Mejju nitolbu l-Verġni Marija tidħol għalina mod speċjali biex aħna nkunu ta' qalb ħelwa mimlija modrija għal dawk li għandhom li żjed bżonn, il-morda, dawk li huma weħidhom, u jitħares bħarsa ta' mħabba speċjali lejn kull min qed jieħu ħsiebhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-ħlewwa ta' Mejju nitolbu l-Verġni Marija biex tippreżenta quddiem il-mulej fil-ħina tiegħu lil dawk kollha li ħallewna, lil ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. U titlob għalina issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbuk mulej, tilqa' t-talb tagħna bl-interċessjoni ta' ommok u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax it-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawt ngħata sehem fi natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fi natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax it-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dili għal xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej miżuniti u d-nobti. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok naddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa, ek xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għajt tagħna. Bieħu li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem, bih il-bibien tas-saltna tas-sema jinfetħu għal-fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu omna l-kull għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti,
Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej. Inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru mewt tiegħek mulej, inxornru l-fer l-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajra xogħbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħerna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid biżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se tqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomm li dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek.
u tħallini qatt ninfired minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħidnu bid tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejja. Jisem d-dem ta' Kristu Jessu għal-ħajja ta' dejjem. Namlu fl-imkien it-qarbina tax-xewqa billi ngħidu din it-talba. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, kartar fina l-frott tal-misteru tal-għajt u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħaj.
Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan ir-Rużarju bit-talba li m'għandumux ma niltoqgħu mill-ġdid fil-knejjes eżiż tagħna. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum ħafrilna dnobietna bħalma naqfru l-minuħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deli. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum ħafrilna dnobietna bħalma naqfru l-minuħati għalina, ma ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deli. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umalla tlob għalina
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien bil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl. Meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smawwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum waffrinna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina ma tdaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-din. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna kuljum matina llum waffrinna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina ma tdaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-din. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum affrinna dnubietna bħalma naffru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dejjem. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nikbu nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuq. Għamela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wardana turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Klopalina qaddishom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum affrinna dnubietna bħalma naffru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Umma Alla, tlub għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida
kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jerġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Litanija lil-Madonna. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-Grazzja ta' Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, u xebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollu kaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka ta' rabta l-ġdida, bib ta' sema, kewkba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddissin kollha, sultana mnisla minar l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, ħaruf Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, itlob għalina qaddisom Alla, nitolbu. U Alla li rrid li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk lilna li nistqarruhom Alla, li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. San Giuseppe ta' qalb safja, San Sebastian Martri, San Turrokku, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beatu Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-immaqza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb, ninformakom li għada il-ġimgħa 8 ta' Mejju festa tal-Madonna ta' Pompej, Monsinjur Arċisqof ser jiċċelebra Quddiesa u jitlob is-supplika lil Madonna ta' Pompej fil-Knisja Parrokjali ta' Marsaxlok dedikata lila. Din il-Quddiesa tixxandar fuq TVM2 għada fil-5:30 ta' filgħaxija. Is-Sibt li ġej festa ta' San George Preka. L-Arċisqof jiċċelebra Quddiesa mill-Kappella ta' Sitna Marija tal-Midalja Mirakoluża l-Bla tal-Bajda. Din tixxandar dirett fuq TVM2 fid-9:30 ta' filgħodu. Dawn ix-xandiriet tkunu tistgħu issegwuhom ukoll fuq il-YouTube channel tal-Arċidjoċesi ta' Malta u fuq il-website www.knisja.mt. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu fid-9:30 għaċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa u r-Rużarju mill-Kurja tal-Arċisqof. Grazzi tal-attenzjoni u nsellmilkom.